L-erba' filgħaxija sar dibattitu parlamentari dwar il-pjan ta' riġenerazzjoni ekonomika fejn spikkaw l-argumenti tal-Gvern dwar pjan li qed jistimula l-ekonomija u dawk tal-Oppożizzjoni li ħaduha kontra l-miżuri li se jolqtu lill-familji u n-negozji. Il-Prim Ministru Roberta Bela semma miżuri importanti li se jkunu qed ikattru l-ġid fost in-nies. Sħab fil-ħlas tal-kont tad-dawl għal 3 xhur f'somma ta' 1,500 euro. Dak li għamilna aħna. U l-vouchers, il-ħabib tiegħi Adrian Delija, l-Onorevoli Kap tal-Oppożizzjoni, għalilna li ħadna l-idea tagħhom. U vera kienu qalu qasmu 50 euro voucher lin-nies. Aħna tajna 100 euro voucher lin-nies. Il-Prim Ministru Roberta Bela rrimarka li dan il-Gvern ma kellux manwal fuq ix jimxi f'ċirkostanzi straordinarji li fihom kellhom jittieħdu d-deċiżjonijiet biex jissalvaw il-ħajjiet u n-negozji. Taf x'kienu sur President il-pariri li tatna l-Oppożizzjoni fl-eqqel tal-pandemija li mmorru għall-lockdown. Dak kienu l-pariri li tajtuna. Kieku morna l-lockdown, illum ma konniex inkunu f'qagħda li nniedu pjan ta' riġenerazzjoni ekonomika. Intant il-kap tal-Oppożizzjoni Adrian Delija mhux biss kritika l-pjan ta' riġenerazzjoni ekonomika ta' 900 miljun euro imma anki l-pakketti finanzjarji ta' għajnuna li nieda l-Gvern waqt il-pandemija li salvaw mal-100,000 impjieg. Imma dak li jagħmel il-Gvern, dak li ddeċida l-Gvern, dak li prepara il-Gvern qabel xejn ma għenet. Fil-Parlament Adrian Delija tenna li jekk hemm xi ħaġa tajba fil-pjan tal-Gvern dan huwa mertu tal-Oppożizzjoni. U nirringrazzja l-Gvern tal-li idea wara l-oħra. Pratikament insomma dak kollu li kellu tajjeb f'dan il-mini budget ġie min-naħa tal-Oppożizzjoni. Tajjeb, grazzi u nispera li tibqgħu tagħmlu hekk. Bil-Prim Ministru Roberta Bela jwieġeb għal din id-dikjarazzjoni. Xajnu nittajna f'daw l-aħħar 3 xhur u se nkomplu nagħtu fix-xhur illi ġejjin. Imma skont l-Onorevoli Kap tal-Oppożizzjoni, mnalla kienu qalilna, mnalla kienet l-Oppożizzjoni biex nidejna dal-budget ta' 900 miljun euro. Intant f'mument minnhom qam id-Deputat Nazzjonalista Kerel Aquilina u qajjem point of order. Jekk il-Prim Ministru nqabad jisraq u sħabu qabdu jisru ħaqhom ikunu taħt inkjesta maġisterjali. Il-Prim Ministru Roberta Bela reaġixxa għal kummenti ta' Aquilina fejn saħaq li mill-Oppożizzjoni sabbist fi xkil. Fosthom li tboġġa taħt inkjesti maġisterjali bħalma spiċċaw is-soldati li salvaw il-ħajjiet. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.